Matul il-jum tal-ħadd il-Knisja Kattolika tbidu għal ġimgħa mqazza, ġimgħa li twassal għall-akbar festa fil-kalendarju liturġiku tal-Knisja, dik tal-Għid il-Kbir. F'dawn iż-żminijiet jispikka mhux biss is-sens ta' devozzjoni iżda anke tradizzjonijiet antiki marbutin mal-ġimgħa mqazza fosthom il-purċissjonijiet. Il-ħadd fil-għaxija f'Ħalaxa u fil-Gargur kienu organizzati l-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira propju f'jum Ħadd il-Palm, xi ħaġa li issa ilha ssir għal diversi snin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg, flimkien ma' Sara, kienu preżenti man nies f'Ħalaxa isegwu lil parteċipanti li ħadu sehem f'din il-purċissjoni, mill-bandisti sar-reffija u dawk kollha li libsu l-kostumi tal-personaġġi li huma assoċjati mal-ġrajja tal-Passjoni. Hawn il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu l-opportunità jiltaqgħu jitkellem mal-familji illi kienu preżenti għal din l-okkażjoni, filwaqt illi feraħ lil volontieri li huma attivi ferm fil-parroċċa u fiż-żewġ soċjetajiet mużikali li hemm f'dan ir-raħal li għandu sed vari mill-isbaħ u li kienu nbidlu fi snin riċenti. Aktar kmieni matul il-jum tal-ħadd il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Kalaxxone, żar il-lokalità tal-Gargur fejn kellu l-opportunità jsegwi l-purċissjoni ta' Ħadd il-Palm li saret f'din il-lokalità, kif ukoll iltaqa' ma' diversi familji u volontieri il ħadu sehem. Dawk preżenti kellhom l-opportunità jsegwu l-vari li ħarġu minn din il-parroċċa fl-isfond tad-daq tal-marċi funebri li huma sinonimi ma' dan iż-żmien tas-sena.